għandek element ta' esploitazzjoni ta' persuni mill-aspett ta' xogħol, l-ekkem sejjaħ labor exploitation. F'dak il-każ għandek kumpaniji jew individwi li iġibu nies normalment minn pajjiżi barra mill-EU, għaliex barra mill-EU għax hemmhekk il-pagi tagħhom, l-standards of living tagħhom huma ħafna inqas. Jekk inti mill-EU taqla ċertu paga li għandek paga diċenti, mbagħad ħadd tiġi Malta inti ħadd tippretendi li taqla jew dik il-paga jew iktar. Mela, għall-employer li m'għandux intenzjoni tajbin, dik il-paga u jrid jagħmel il-flus minnha, ġifieri jekk hu ħajħallsek daqskemm kont taqla jew iktar, mhux m'hemmx liħ. Mela, iġibu persuni minn pajjiżi Bangladesh, Pakistan, Nepal, Filippini, u bażikament iweduhom kontratti sbieħ li ħajaqalaw X amount għalihom daw ħafna minnhom jew ma jaħdmux f'pajjiżhom jew jaqalaw ftit flus. Għandhom il-familji tagħhom, l-idea tagħhom huma li jkunu jistgħu mantnu l-familji tagħhom li jiġu f'pajjiż ieħor mhux bil-fors Malta biex jaqalaw lira ħalli jkunu jistgħu jibgħatu għalura l-idea hija tajba hija sabiħa. Il-problema li meta daw jiġu għaw Malta mbagħad ikunu ġew imwiegħda li ħajamlu dak it-tip ta' xogħol pereżempju, li ħajaqalaw dik il-paga jew inkella ħajamlu ċertu ammont ta' sigħat. U mbagħad jew biskużi jew bingan jiskopru li effettivament jew m'hemm xogħol għalihom jew mhux xogħol full time imma xogħol part time. U daw jispiċċaw għandhom ħolma sabiħa li ħajjiġu hawnhekk ħajamlu naqra flus biex ikunu jistgħu mantnu l-familja tagħhom anki huma jgħixu ħajja aħjar. U jispiċċaw fi frustrazzjoni kbira biex inżidu din saltu inġeri daw f'pajjiżhom probabbilment biex ikunu jistgħu jiġu għaw Malta biex il-recruitment agency fil-pajjiż tagħhom tirrikrutjhom titħallas fih bħal kull ħaġa. U l-fees tagħhom ikunu pereżempju €4,000, $4,000, $5,000, $6,000 li forsi għalija u għalik mhijiex somma fenomenali, imma lihom hija somma kbira ħafna. Mela daw iddejnu biex jiġu f'pajjiż ieħor biex ħajjithom timpruvja. Il-standard of living tagħhom jimpruvi biex kollhom paga diċenti biex kunu jistgħu jgħixu ħajja aħjar huma l-familji tagħhom. Immaġina, jiġu hawnhekk u jiskopru li bil-Malti nelħu bihom. Issa, bejn dik is-sitwazzjoni mbagħad tipprova l-elementi ta' deceit, ta' coercion u l-gwadan fl-ambitu tal-traffikar ta' persuni umani fil-kamp kriminali, sfortunatament mhux daqshekk sempliċi. Kif għad fil-presentation, mill-ewwel każijiet li kellna ta' labor exploitation, għax labor exploitation li iktar waħda bħalissa li hija mhux popolari, għax mhux imma li niltaqgħu magħha. Ovvjament il-kriminal, l-organizzazzjoni kriminali jew l-employer li għandu intenzjoni kriminali jitgħallem u jipprova ma jagħmilx l-iżbalji li jagħmlu ta' qablu, ħalli ma jaqbadx mill-pulizija. Għalhekk aħna l-pulizija tendu nagħmlu iktar effort biex we try and be a step ahead of the criminal intent tal-persuna jew l-organizzazzjoni. Bissa x'importanti wkoll ma rridux ninsew l-aspett uman tagħha l-biċċa xogħol. Da mhux qed nitkellmu persuna serqet, ninġbruha, ninsibu l-affarijiet misruqa, ninvestigaw u għall-qorti. Mhux qed ngħidlek li f'dak il-każ jekk għandha problema ta' droga mhux se ngħinu għadha huma vittmi huma bnies vulnerabbli li qed jiġu sfruttati li msieken għaddew minn xi x'għaddew. Allura anke jekk mhix xi ħaġa direttament tal-pulizija aħna kemm individwalment u kemm through il-Victim Support Unit li għandna aħna nagħmlu komunikazzjoni ma' entità oħrajn primarjament mas Sur Alfred Grixti u l-appoġġ biex nippruvaw daw il-vittmi ħajjejnu li jenna fl-investigazzjoni ma mbagħad nippruvaw intuhom eżistenza deċenti jekk imorrux lura pajjiżhom, jekk jibqgħu hawnhekk biex sibu xogħol, imma għall-inqas insibulhom pereżempju post deċenti fejn jistgħu jgħixu, fejn mhux qegħdin jiġu medda, sfruttati, eċċetera. U f'dak ir-rigward il-pulizija ovvjament m'għandix dawk ir-riżorsi u laqqas strettament xogħla. Imma aħna mhux se ngħidu isma' dak mhux xogħol mela niġi naqgħu nqum. Ovvjament dawn huma persuni, huma individwi, allura nitolbu l-għajnuna ta' entitajiet oħrajn kif għatlek bħala appoġġ biex nippruvaw daw il-vittmi msieken l-esperjenza qarsa li għaddew minna intafu ilhom, mhux se telimina. U nippruvaw ovvjament nikkonvinċuhom għax mhux dejjem faċli li jgħinu l-pulizija kompletament biex inkunu nistgħu ikollna iktar evidenza biex nibnu każ tajjeb u b'saħħtu biex immorru l-qorti kontra l-persuna jew persuni jew il-kumpanija li tkun qed tisfruttahom.